Qaddis, qaddis, qaddis. Il-Mulej Alla tal-eżerċti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-semawit, imbierek min ġej f'isem il-Mulej. Ożanna fil-għoli tas-semawit. Qaddis, qaddis, qaddis. Il-Mulej Alla tal-eżerċti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-semawit, imbierek min ġej f'isem il-Mulej. Ożanna fil-għoli tas-semawit. Qaddis, qaddis, qaddis. Il-Mulej Alla tal-eżerċti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-semawit, imbierek min ġej f'isem il-Mulej. Ożanna fil-għoli tas-semawit.